il-Partit Nazzjonalista diġà ta' reazzjoni tiegħu għal-riżultat li huwa riżultat diżappuntanti għall-Partit Nazzjonalista u għadna jumejn wara nistennew ir-riżultat aħħari. Ir-riżultat aħħari jiġifieri is-sitt siġġijiet kif ser jitqasmu. Fil-mument li jiena qiegħed inkellimkom dan ir-riżultat aħħari għadu mhuwiex magħruf. Jiġifieri għadna qegħdin hawnhekk nistennew biex naraw is-sitt siġġu fejn ser jiġi allokat. Tafu illi l-Partit Laburista rebaħ żgur 3 siġġijiet, il-Partit Nazzjonalista rebaħ żgur 2 siġġijiet, però s-sitt siġġu għadu jrid jiġi allokat skont il-wirt tiegħu. Min-naħa tal-Partit Nazzjonalista għalkemm dan huwa riżultat diżappuntanti aħna konxi mill-fatt li l-proġett illi aħna bdejna s-sena li għaddiet mhuwiex proġett ta' sena, huwa proġett fit-tul għaliex il-muntanja illi il-Partit Nazzjonalista irrid jitla hija muntanja kbira. Però aħna determinati illi nkomplu naħdmu, maħniex ser naqtaw qalbna u ser nibqgħu mal-Partit Nazzjonalista, speċjalment f'dan iż-żmien diffiċli tiegħu. Sabiex inkomplu nagħtu il-kontribut tagħna sabiex dak li għandu jagħmel il-Partit Nazzjonalista mill-oppożizzjoni, jiġifieri li jerġa' jinbena u jerġa' jagħti sfida u għażla tajba lill-elettorat ikun jista' jagħmilha fi żmien illi ġej.